Goran Stojanovski, li għandu 44 sena mill-Maċedonja ta' fuq, ittella l-qorti biex jiskattaw proċeduri ta' estradizzjoni. Stojanovski ġie arrestat mill-Pulizija Maltija mit-taqsima tar-relazzjonijiet internazzjonali matul il-jum tal-ħamis permezz ta' mandant tar-Rest Ewropew. Ir-raġel huwa mfittex mill-awtoritajiet Slovakki biex jaffaċċja akkużi relatati ma' serq bl-armi kif ukoll fuq kriminalità organizzata. Quddiem il-Maġistrat Jana Staffraġ Zammit ġie spjegat li r-raġel bħalissa għandu proċeduri kriminali oħra għaddejjin hawn Malta. F'dawn il-proċeduri huwa mifhum li l-imputat qed jaffaċċja akkużi relatati ma' serq aggravat. Fil-qorti, Stojanovski der frustrati kellem lill-interpretu biex titraduċi lill-avukat kif ukoll lill-ispettur Malgalja. Fumenti saħansitra nstema' jgħajjad ftit. Il-qorti ordnat li r-raġel jintbagħat lura lejn l-Slovakkja wara li jitlestew il-proċeduri kriminali hawn Malta. L-avukat tad-difiża Dustin Camilleri għamel talba l-ħelsien mill-arrest u spjega li l-persuna tal-kunsens tiegħu biex jiġi estradit iżda dan s'issa ma jistax jidħol fis-seħħ minħabba l-proċeduri li għandu quddiem il-qrati Maltin. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro. Quddiem il-qorti ta' Għawdex tresqu biżżejjed provi sabiex is-Serb Aleksandar Stojanovic jitqiegħed taħt attakkuża. Dan hekk kif il-ġimgħa filgħodu komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tiegħu. Fl-ewwel seduta, Stojanovic kien wieġeb mhux ħati li qatel lill-Eġizzjan Walid Salah Abdel Motaleb Mohammed f'Jannar tal-2018. Fis-seduta li għaddiet telgħu fuq il-pedana tax-xhieda l-eks mara tal-vittma kif ukoll il-ħabib tal-imputat li kien qal kif is-Serb qallu li qatel raġel Eġizzjan. Fost l-oħrajn fuq il-pedana tax-xhieda l-ġimgħa tal-ispettur Bernard Charles Piteri fejn spjega li meta mar fuq il-post ra li l-Eġizzjan bid-demm kellu żewġ tiskrata ċfejnu u anke li rah pakkett li ġie suspett li kien fih il-kokaina. Alzim Mohammed Alzin li għandu 30 sena mis-Sudan weħel 9 xhur ħabs wara li prova jaħrab mill-pajjiż. U prova jaħrab mit-terminal tal-vapuri fil-Marsa bil-Moħbi u li sar riċedif. Lill-qorti ipperseduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Staffraġ, ir-raġel spjega li hu m'għandux saqaf fuq rasu, m'għandux jiekol jew fejn jorqod u għalhekk u prova jaħrab mill-pajjiż. Il-Maġistrat Mikallef Staffraġ fakritu li hu mistieden f'dan il-pajjiż u għandu jimxi mar-regoli stabiliti f'dan il-pajjiż.